Tħabbret il-mewt tal-avukat Francis Zamid Dimek li fl-aħħar sena kienet iservi lil pajjiż bħala aġent President tar-Repubblika meta l-President kun fuq impenji barra l-pajjiż. Dr. Zamid Dimek mit fl-età ta' 70 sena wara karriera politika twila mal-Partit Nazzjonalista. Huwa kien membru tal-Parlament Malti għal 30 sena fis-snin bejn l-1987 u l-2017 meta ġie elett membru parlamentari Ewropew għal sentejn sal-2019. Fl-1979 gradwa bħala avukat wara kompla l-istudji tiegħu fuq sma varji bħas servizzi finanzjarji u l-liġi tax-xandir. Għal bosta snin kien involut fil-ġurnaliżmu, serva bħala President tal-Kunsill tal-Istudenti tal-Università u beda l-attiviżmu politiku mal-Partit Nazzjonalista ta' età żgħira ħafna, fosthom bħala President tal-Moviment Żgħażagħ tal-Partit Nazzjonalista fl-1985. F'nofs iż-żmien tiegħu bħala deputat, Francis Zamid Dimek kien membru tal-Kabinett tal-Ministri f'leġislaturi differenti, immexxija mill-Prim Ministri Edi Fenek Adami u Lawrence Gonzi. Fl-1990 inħatar segretarju parlamentari għat-trasport u l-komunikazzjoni biex sentejn wara inħatar Ministru tal-istess oqsma. Bħala Ministru fi gvernijiet nazzjonalisti li segwew huwa jingħata f'idejh it-tmexxija ta' diversi portafolli fosthom l-ambjent, ir-riżorsi u l-infrastruttura, it-turizmu u l-kultura u l-affarijiet barranin. Matul il-karriera parlamentari għadha l-irwol ta' chairman tal-Kumitat tal-Affarijiet Barranin u Ewropej u membru tad-Delegazzjoni Parlamentari Maltija għall-Kunsill tal-Ewropa. Fl-aħħar xhur, Dr. Zamid Dimek daħal l-isptar għall-kura diversi drabi u għamiet it-tnejn wara nofsinhar wara marda twila. Il-President Miriam Spiteri de Bono selmet il-memorja tal-Aġent President Francis Zamid Dimek. Fi stqarrija hija qalet li Dr. Zamid Dimek iddedika ħajtu għas-servizz pubbliku, semmit li rrappreżenta lil Malta fuq livell Ewropew u dak lokali u matul il-karriera professjonali u politika kiseb ir-rispett ta' dawk kollha li ħadmu miegħu irrispettivament mill-fehmiet politiċi. L-istess il-Prim Ministru Robert Abela li fi stqarrija uffiċjali tal-Gvern ta' Malta fisser lil Dr. Francis Zamid Dimek bħala politiku ġentlom, sod fl-argumenti tiegħu iżda ġentili u rispettuż fil-manjieri u l-atteġġament tiegħu. Għalli Malta tibqa' grata s-servizz tiegħu anke dan l-aħħar meta kien aġent President waqt li kellu sfidi ta' saħħa. Anke l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech sellem il-memorja ta' Francis Zamid Dimek u qal li Dr. Zamid Dimek serva b'lealtà kbira f'kull kariga li kellu. Fuq Facebook, Dr. Grech qal li huwa kien iwitti kull intop, ixejjen kull disgwit u kien jitbissem anke quddiem xi saram. Fi stqarrija l-Partit Nazzjonalista qal li apparti il-karigi pubbliċi, Dr. Zamid Dimek kien serva bħala Segretarju Ġenerali tal-Partit u Chairman tan-Net Media. Anke l-Partit Laburista sellem il-memorja tiegħu u qal li l-ħadd li għadda il-Prim Ministru Abela żar lil Dr. Zamid Dimek l-isptar. L-Speaker tal-Parlament Anġlu Farrugia għal l-snin ta' servizz ta' Dr. Zamid Dimek kienu markati minn integrità u impenn sħiħ lejn id-demokrazija f'Malta.